F'Awwissu pajjiżna kellu lanqas deficit irreġistrat mill-bidu tal-pandemija, hekk kif il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra deficit ta' 34 miljun euro. Dan kien 10% biss tad-deficit ta' 295 miljun euro f'April li għadda. Dan qed iseħħ hekk kif id-dħul tal-Gvern beda jirkupra, bit-tnaqqis osservat f'Awwissu kien ta' 24% waqt li x-xahar ta' qabel kien ta' 40%. F'Awwissu mit-taxxa ta' dħul il-Gvern daħħal 165 miljun euro. B'dan l-ammont kien ogħla minn dak irreġistrat sentej ilu. Dan juri l-attività tan-negozji bdiet tirpilja kif fil-fatt der ċar anke fi stħarriġ li ppubblikat il-Kummissjoni Ewropea. Fl-industrija kien hemm titjib ta' 33% fil-konfidenza, fis-settur tas-servizzi kien hemm titjib ta' 55% fil-konfidenza. Apparti dan, in-numru ta' persuni jirreġistraw naqas għat-tielet ċar konsekuttiv. In-numru ta' nies jirreġistraw f'Mejju li għadda kien ta' aktar minn 4400 persuna, filwaqt li sax-xahar li għadda dawk li jirreġistraw ammontaw għal ftit aktar minn 3670 persuna. Biex bekk bejn Mejju u Awwissu in-numru ta' persuni jirreġistraw naqas b'737 persuna.